Minn meta ħabbar li jrid li l-Kunsilliera Nazzjonalisti jerġgħu jikkonfermawh bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, Lorenz Gonzi dejjem saħaq li din l-elezzjoni se tkun waħda miftuħa fejn kulħadd se jitħalla jagħmel l-għażla tiegħu b'libertà. Madankollu, il-fatti juru bil-maqlub. Fl-ewwel post Lorenz Gonzi bi ksur tal-Istatut Nazzjonalista baqa' jokkupa l-kariga ta' kap anke jekk l-istess statut jgħid li biex tkun tista' ssir elezzjoni għal kariga ta' kap din tkun battala. Kritika dwar dan saret saħansittra mill-eks Ministru John Dalli u mid-deputat Jeffrey Pulicino Orlando. Fl-istess ħin kien imbassar sa minn dakinhar li ħabbar id-deċiżjoni tiegħu Lorenz Gonzi bħallum ġimgħa se jkun qed itellaq waħdu biex jerġa' jkun ikkonfermat kap. Is-set jirriżultaw żviluppi ġodda li jkomplu joħorġu fil-beraħ kemm mhux minnu li l-Kunsilliera Nazzjonalisti qed jitħallew jagħmlu l-għażla tagħhom b'libertà. One News jista' jiżvela li n-numru ta' kumitati lokali tal-Partit Nazzjonalista fil-jiem li ġejjin se jkunu qed jorganizzaw laqgħat apposta tal-kunsilliera tagħhom brabta mal-votazzjoni ta' bħallum ġimgħa. Dawn il-laqgħat li qed ikunu msejħa bħala importanti ħafna huma maħsuba biss biex issir pressjoni kbira bilan li nhar is-Sibt Lorenz Gonzi jġib l-ikbar ammont possibbli ta' voti. Mhux esklusi dawn il-laqgħat qed ikunu mbottati mill-Magna Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista li l-membri kollha tagħha iffirmaw in-nominazzjoni ta' Lorenz Gonzi biex jerġa' jkun ikkonfermat kap. Sa dan it-tant nhar l-erba' bejn l-4 u 8 ta' filgħaxija fid-Dar Ċentrali se jkunu qed jivvutaw dawk il-Kunsilliera Nazzjonalisti li ma jistgħux jivvutaw nhar is-Sibt jew għaliex se jkunu msiefra jew għal raġunijiet validi oħra.